Zminilu, persuni gay, transessuali, l-LGBTIQ, kienu jmorru fi programmi televizivi b'wiċċhom motti, anonimi. U aħna ġaċċidejna illi ma namlux programmi u nġibuhom jattu wiċċhom, għax edna, isma' għalfejn jattu wiċċhom. Daw x'qed jagħmlu ħażin. Mela li tkun gej għax ħaġa tal-mistħija. Ħassejna li qed nibagħtu l-messaġġ il-ħażin. U niftakar għamilna l-ewwel programm fejn il-gejs kienu kixfu wiċċhom, kellna sala mimlija persuni mill-LGBTIQ. U mbagħad ukoll programmi ma' nies transessuali fejn fimna id-batija illi kienu qed jgħaddu minnha. Inti m'intix gay? Le, le, le. Taf x'in ħossina? Le, żgur li le. Allora kif qed tgħid li qed Imma jiena naf xejn Alla, fim? Jiena naf xejn Alla. Minuta, Gebi hija persuna gay. Tista' tinbidel. Le, ma nistax. tista' tinbidel. Le, ma nistax nibdel. Tiftaħ qalbek. Le, jiena qalbi miftuħa u nħobb it-tfajla tiegħi b'imħabba kbira imma gay nibqa'. Però Alla ġabni kif jien, Ma nemminx li ġabek kif in. ġabni ma joqosni xejn, ħaġa waħda biss. Nistax ikun għax Alla ma jkontradixxi. Ħaġa waħda biss, ħaġa Jonsu. wis joqosni li mun nagħmel operazzjoni. Però Alla ma jridx. Edin hawn fil-post fejn għada se jseħ qtil fuq mara ta' 36 sena, ta' 3 tfal. Għada żewġa joqtolha bi 12 daqqa ta' sikkina u wara joqtol lilu nnifsu. Kont nisma'hom jiġġieldu ħafna, fimt, imma qatt ma ċempirt biex ngħinhom. Għada se nsiru nafu li l-mara kienet għamlet diversi rapporti lill-pulizija, tant il-raġel tressaq il-qorti fuq swat. Iżda l-każ kien għadu għaddej. Issa miegħi l-ispettur li għada mistenni jasal fuq il-post ftit wara li seħħ id-delitt. Probabbli għada nsir naf li kien hemm ħafna li semgħu lajjat ta' din il-mara u ħadd ma mar għand il-pulizija. Lill-oħti kontili ninnota bid-daqqiet fuq ġisimha u kull meta provajt inkellem ma tgħidli li huwa qajt u tivvinta xi skuża. Issa probabbli għada wara li joqtolha se jiddispjaċini iktar li ma kellimtix dwar is-sitwazzjoni ftaħtilha għajnejha jew xi ħaġa. Kif se tispjega li t-tifla x'ġara minn omma u missiera? M'għandix nispjegala. Din it-tifla ħadd korrat kollox. U meta qatlu l-Defni Karwana Galizja, Min idefni dik li tikteb jew dik li tintaqa' magħha wiċċ imwiet? Minnis binidma arrabjata, sej, fil-fad binidma kontenta ħafna, imma dak li għandi dan ħobb nikteb meta nkun nirrabjata fuq xi ħaġa, nikteb dwar tal-suċċettu. Jiena il-karozza għaddiet minn miegħi minn faċċata bil-faċċata u qabżet għal ġoleli u ġieġa nar. Li kelli nkun 10 piedi l-iżjed il-fuq jiena kienet teħelġa fija ma kienx tkompli taqbeż ġoleli għax qabżet żewġ ġoleli. Seprajna l-ħinijiet u mill-ħinijiet jidher ċar li l-messaġġi ntbagħtu bejn is-sija u nofs ta' filgħodu u s-satejn u nofs ta' filgħodu. Ġifieri, jekk l-informazzjoni li għandha l-Repubblika hija tajba, dak ifisser li fil-ħin li l-bomba tpoġġi taħt is-sit ta' Defni fil-karozza, Defni kienet imqajma id-dar ftit metri l-bogħod minn dawn l-aggressuri li kien qed jagħmlu l-bomba, id-dar tagħha titkellem tiċċettja fuq WhatsApp. għal dawn l-aħħar 22 sena, Xarabank ma' kull programm żid biċċa mal-istorja tiegħu. U dawk kollha li kienu magħna kienu parti minn din l-istorja. Xarabank jilqakom għall-ewwel darba, nixtieq nirringrazzja hawnhekk l-udjenza. Dan il-Papa tant kbir sal-aħħar qed iżomm lid-dinja kollha. Warajja qegħdin taraw propju fejn kien hemm it-Twin Towers minkejja li għaddew il-jiem. U beda il-vjaġġ tiegħu. Kellu jmur 6 pajjiżi oħra. Għalna Ħajiti u ġejna naraw id-diżastru. Qiegħed propju fil-post fejn nhar il-ġimgħa li għadda waqt il-partita wieħed mit-terroristi ġie u sploda lilu nnifsu. Insemmilkom il-Pjazza tal-Vatikan u nixtieqilkom il-lejli tajjeb. Ciao. Għaliex dan ir-raġel qiegħed Black Lewi u għar minn hekk jista' jkun li qiegħed Black Lewi qiegħed il-ħabs għal xejn. La darba jkollok il-provi illi jinċitaw il-ma tieħdu passi ġifieri, ma tħallux da diskors. Ġol envelope għaw synthetic drug li ordnajna aħna. Jien naqbel 200% fuq il-body camera. Meta se jsiru? Imma x'inhu l-problema? Madonna! Jista' jkun li xi darba nirbħuh l-Eurovision, kollox jista' jkun din il-mara
iżżewġet lil dan ir-raġel. Din hija l-istorja tagħna. U int li segwi Xarabank għax din l-istorja magħna.